Il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar li t-tnejn se jlaqqa l-Kabinet u l-Grupp Parlamentari biex jiġi diskuss pjan għal-riforma li se tindirizza 20 ta' snin ta' ġustizzji brabta markerijiet ta' qabel l-1995. Villa bijaj fil-Kalkara Roberta Bela ppreżenta pjan imsejjes fuq 3 prinċipji ewlenin immirati għas-sidien u anke għall-inkwilini. L-ewwel prinċipju huwa dak li ħadd mhu se jispiċċa mingħajr saqaf fuq rasu. Kull min jistħoqlu il-protezzjoni ta' dawn il-kirijiet ta' qabel il-95 se jibqa' jingħata il-protezzjoni u se jibqa' jkollu saqaf fuq rasu. Dak huwa l-ewwel prinċipju. Dr. Bela saħaq li dan il-pjan se jara l ma jkun hemm l-ebda piżejjed fuq l-anzjani u n-nies vulnerabbli. It-tieni prinċipju huwa li min jistħoqlu il-protezzjoni ta' kirja soċjali se naraw li ma jitabbix piżijiet ta' kera li ma jiflaħomx. Dan jgħod partikolarment kemm għall-pensjonanti kif ukoll għall-persuni l-oħra kollha li qegħdin f'qagħda vulnerabbli. It-tielet prinċipju jitratta t-drittijiet tas-sidien. It-tielet prinċipju huwa li s-sidien jingħataw kumpens li huwa xieraq għall-proprjetà tagħhom skont il-prinċipji li llum diġà huma stabbiliti mill-qrati tagħna. Għal dan kollu il-Prim Ministru ħabbar li se titwaqqaf taqsima posta fih dan l-Awtorità tad-Djar biex tkun iffukata fuq din ir-riforma. Saħaq li b'kuntrast għal gvernijiet nazzjonalisti li dejjem injoraw il-problemi, Gvern Laburista iwettaq. Dan huwa l-mod li bih jaħdem dan il-gvern li dejjem taf fejn qiegħed miegħu gvern lill problemi. Ir-realtajiet ma jixħithomx taħt it-tapit. Gvern li miegħu taf fejn qiegħed li l-iswed jgħid li huwa iswed, li l-abjad jgħid li huwa abjad u li mhux jinjora d-diffikultajiet ta' nies, iżda jindirizzhom. Il-Prim Ministru fakkar kif dan il-Gvern offra dinjità u serħan il-moħħ lil ħafna familji u individwi bi pjan holistiku fit-tul għas-settur tal-akkomodazzjoni. Hawnhekk il-mexxej Laburista ipprovda kuntest wiesa' dwar il-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali f'pajjiżna fejn spjega li ċifru uffiċjali juri l-madwar 80% tal-Maltin huma sidien ta' djarhom. Il-Prim Ministru elenka l-ħidma li wettaq Gvern Laburista fis-settur fosthom l-iskemi kruċjali għal dawk li jridu jkunu sidien ta' djarhom. Nidejna skemi, budget wara budget u anke fost is-sena illi jiffrankaw lil eluf ta' żgħażagħ u familji ġodda eluf ta' euro f'taxxa meta tiġi biex tixtri l-proprjetà tiegħek, skemi bħal dawk tal-first time buyers, skema bħal tas-second time buyers. Dr. Bela rrefera wkoll għall-isfida ta' min ikollu self fuq proprjetà u jgħaddi minn proċess ta' separazzjoni b'riżultat li jispiċċa bla saqaf fuq rasu. Dwar din ir-realtà huwa semma l-iskema tal-equity sharing. Il-Prim Ministru semma wkoll l-akbar proġett li qattrat Malta fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali b'investiment ta' aktar minn 100 miljun euro li se jara il-bini ta' madwar 1700 appartament.